L-inklusività fl-isport kienet fil-qalba ta' attività mtella mill-Iskola Primarja tal-Qrendi u l-Iskola Helen Keller, it-tnejn fih dan il-Kulleġġ San Benedittu b'kollaborazzjoni ma' Special Olympics Malta. L-attività tagħmel parti mill-programm Unified Champions li jġib flimkien studenti b'abilitajiet differenti f'esperjenza sportiva waħda. Dan bil-għan li jissaħħu l-partiċipazzjoni u rispett bejn il-partiċipanti. Element ċentrali kien il-Motor Activity Training Program li jippermetti lil studenti b'bżonnijiet komplessi u profondi jieħdu sehem b'mod attiv fl-isport flimkien ma' sħabhom. Ħossuna onorati ħafna li l-ewwel skola li qegħdin nieħdu sehem f'din il-Unified Champions School fl-istudenti tagħna dejjem jieħdu pjaċir li jkunu jistgħu jikkollaboraw mal-istudenti sħabhom u jaċċitaw ruhom ħafna u jieħdu ħafna pjaċir. Il-President ta' Special Olympics Malta, Dr. Lidja Bela, qalet li l-inizjattivi bħal dawn għandhom jinfirxu aktar biex l-isport ikun aċċessibbli għal kulħadd, inkluż f'aktar skejjel madwar Malta u Għawdex. Li bl-għajnuna ta' Special Olympics qegħdin naraw l-isport jiġi elevat u inklusiv. Din hija l-ewwel eżempju ta' skola għandna l-qudiem ukoll pjanijiet biex ninkludu skejjel oħrajn fejn Special Olympics qed tuża r-riżorsi tagħha bħala apparat kif ukoll il-coaches tagħha biex tinkludi l-isport fl-iskejjel ta' madwar Malta u Għawdex inklusiv. Il-kap tal-Iskola Primarja tal-Qrendi qalet li għal ħafna studenti l-inklużjoni hija parti naturali mill-esperjenza tagħhom sa minn tkunitom u li attivitajiet bħal dawn jgħinuhom ikunu mħejjija aktar għas-soċjetà. Għalihom l-inklużjoni hija xi ħaġa naturali, mhux iridu la jistigma u laqas iridu jadattaw għaliha. Jiġri huma minn meta jkunu żgħar livell ta' kinder jibdew jidraw jaħdmu flimkien, jikkoperaw flimkien. Fil-verità, is-soċjetà barra mill-iskola hija dik. Allura aħna nippruvaw li minnaw ikunu preparati għad-dinja tembarra. Fit-tmiem l-attività l-istudenti nataw rikonoxximent għas-sem tagħhom fil-programm.